Biex ikonna laqda irrid ikonna lejaltà lejn xulxin, għalhekk huwa importanti li l-Partit Nazzjonalista jerġa' jkun partit maqut. Kliem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt li kien qed jiġi intervistat fuq Net FM. Huwa saħaq li kulħadd għandu dritt illi jivvota, għalhekk insodisfatt immens li fl-ewwel jiem tal-votazzjoni ħarġu nofs it-tesserati tal-Partit Nazzjonalista jivvotaw. Dan kollu juri l-tesserati jridu jipparteċipaw fil-partit. Adrian Delija qal li huwa importanti li fil-Partit Nazzjonalista ikunu introdotti u ġuħ ġodda b'attitudni ġdida li turi li dawn qegħdin hemm biex iservu u jagħtu widen lil karba tan-nies. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li huwa importanti li jkun hemm kontinwità fuq dak li bena f'dawn l-aħħar 3 snin fejn assigura li jkun kap totalment miftuħ u jisma' dak li jgħidulu n-nies. Filwaqt li ringrazza lil ħaddiema tal-Partit Nazzjonalista, Adrian Delija qal jekk ikun elett mill-ġdid kap, assigura li se jkompli isaħħaħ il-finanzi u l-midja tal-partit. Huwa qal li oppożizzjoni b'saħħitha għandu jkompli ikollha proposti f'diversi oqsma li jaffettwaw lis-soċjetà kollha. Dan filwaqt li jkollha l-abbiltà li tibqa' qrib in-nies u tejbilhom ħajjithom. Fil-fatt waqt il-perjodu tal-COVID il-Partit Nazzjonalista kien proattiv u ppreżenta il-proposti tiegħu. Matul dawn l-aħħar 3 snin l-Oppożizzjoni Nazzjonalista waslet l-idejat u l-proposti tagħha fejn fost oħrajn kien strumentali fid-dikjarazzjoni tal-emerġenza tal-klima u tibdil kostituzzjonali. Adrian Delija qal li dak li wieħed 3 snin ilu wettqu u jekk jerġa' jkun konfermat kap tal-Partit Nazzjonalista iwiegħed li se jkompli jaħdem għal ġid tal-Maltin u l-Awċin kollha.